Pizza Miccoli, welcome to the show again. Oi! Hello! Yo. Dak il-witch Angeliku ta' Pizza Miccoli li taraw fuq it-televizjoni kontu tafu li. Li dak il-witch Angeliku xi darba. Warajh hemm, letteralment warajh. Kint, inti star Malta, ngħidu għad Very big star. Fil-karriera tiegħek, mhux fil-karriera tiegħek, fil-ħajja tiegħek, kellek diversi inkontri ma' nies importanti, imma kellek inkontru ma' stilla. Particolari. Stilla, vera stilla che ne sa Gibri. Ma I didn't know. Oh, well. Racconta. Kifet, ftake wej, il-ġumarija dit. Downward l-Ukrajna, konna mitej zazuhu zazuha. Wahda mill-lisbaħ zazah li kienem. Good looking, kienet mill-Rumanija. Kombinazzjoni, kien jisima Marija. Daw fil-bidu mitej kunu ħafna, ovvjament ma għadniex noqogħdu nintroduċu kulħadd ismu, imma ma dit fajla kienet ikun hemm xi 17 ġuventur f'daqqa. Dik kienet u jiena ma kelli l-ebda interess imbu noqgħod niflertja magħha u hekk u dan ma kellimtix. Għaliex dak iż-żmien kont diġà ma' Alexia, le inti kont il-ex. Kont diġà ma' Alexia. U żgur dak nitkellmu 2007, jiġifieri 13 sen ilu. U pratikament fl-aħħar lejl kellna tliet tirieli. Jidirli, fl-axħar lejl kenna jisom il-wrap-up event laqgħuna, somma tagħna xi ċertifikat u fil-bass biex imorru lura l-lukanda di kienet bil-qeda warajja ma' wieħed mill-ġuventur u qalt li inti dejjem serju kont tipo daw it-tliet tim qalt li problema jekk nippruvalek il-nuċċali u da konta jimmejjet jilla daħan qumu kellna flight biex niġu Malta ridu għandu mill-Ġermanja seba' ħodalam. U ma dejjem moħħok li this is 100% flirting inti ġifieri. Kienet bil-qeda fejġuvni, kienet bil-qeda fejġuvni. Wieħed taraw għal xi JD, wieħed mis-seba' leali ħafna. Xej, u jien dwar timsabba xi kienet bil-qeda fuq is-sit ta' warajja fil-bass, dwar tajt annuċċjali. U dak iż-żmien ma kienx hawn smartphones u hekk kelli mhux ħanuqgħod ngħid id-ditta tal-mobile imma l-kwalità tar-ritratti li kien juhu diżastru. 2 megapixel. Most likely. U bażikament il-ġuvni taħdeja għalla kemm jixraq lek kemm inti ħelwa bih. U wej għalt li għalti min jimporta toħdinna ritratt jien dort. Għattela mobile, għalt li tiegħi mhux tajba l-kamera, jaqbad il-mobile tiegħi. Dwart, hekk għamilt, kull ma għamilt, baħt il-mobile dwart, għattela ritratt. Ratu, bdiet torjulhom u hekk biex jgħidu lak hemm int ħelwa u hekk u kollox jixraq lek ma tafx inti biex fishing for compliments u hekk u xraq fien. Jiena tatni l-nuċċali lura, tajt tatni l-mobile għal mobile tatuli lura. L-istorja ntemmet hemm, madom ma din l-istorja ma damitx iktar minn 20 sekonda. Tliet xhur erba' xhur wara il-Alexia kuret qallib li fir-ritratti, mhux problema. U bażikament għalli dimit għalli da x'inhu jiena nagħlaq. Naħlef sal-lum stess li ma konċ niftakar dak il-ritrat ma nafx minni, għax ovvjament anka l-kwalità, għattela dak għattela, tal dak mhux jinħattu ta'. U bajt ngħid xi sija sħiħa li mhux jinħattu r-ritrat biex ma ntawalx, tħalt fir-ritrat u fid-dettalji tar-ritrat ikollok meta tieħed u l-data. U iċċekkjajt id-data u kienet pereżempju 8 ta' Settembru għax niftakar xi dak iż-żmien mort. Ettra dak iż-żmien l-Ukrajna kont. Ettra dik it-tfajla. X'qalt x'inhu qalt li? Ettra dik it-tfajla mir-Rumanija. X'inhu qalt li mort ma' tfajla mir-Rumanija? Ettra li? Ettra ħan nispjegalek. Ettra dik kienet warajja bil-qiegħda. Ettra l-istorja. Ettra l-istorja. Di ma mnitniex. Naħseb ma mnitniex. Qalt li tieni daqsxejn jisimha. Marret fittex jisimha, kien jisimha Marija. Mhux ħajd ilkom kun joma. Tiraw ritratti li tippoża hekk u li tippoża hekk kollox kważi kollox barra. Se material ngħidu oħra. F'artiklu minnhom kien hemm miktub li din kienet one of the most upcoming porn stars fir-Rumanija. Timmaġinaw il-kid dem ikoli f'dik is-sitwazzjoni. Daqshekk minnhom il-qudiem meta tkun qed taqra aħbar serja, in-nies se jinsew dik l-aħbar serja, tkun kriżi kemm tkun kriżi u jimmaġinawk ma' il-mara tal-forn.
jena ismani, jena minix psychologist. Ma minix xejħazi, jien minix psychologist. All right, però meta wasalt il-parti, waqt l-istorja l-parti ta' kif spiegajtu l-na kif sirtu tafu li porn star. Laqlaqt naqra. Għaddi laqlaq sal-lum. Jena naħseb li jena naħseb mux skoprejtu. Jena naħseb mux skoprejtu. Jena naħseb ħajalti ċekkina għara mal-mara. Jek forsi kienieċ ftakret li rata ximkien ġeħ. Għalli jaġej di għax min jaf. Le ma nafxin. Se tibqa tfakkarilu għal dejjem ta' dejjem. Ta' dejjem. Jena sorpriz kif xorta mandek xtikmix. Fuq wiċċek. Wara daw drabi kolla biex tispiega la storja ġeni. Karamba ke sorpreza maħna wara daw il-ħames kemilu. Inta l-istaw najdu li Marija edha għaw maħna. Ara ki? Ara wiċċu? Le. Le. 5 FM.